L-elezzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista komplet tikxef u toħloq aktar inkwiet u taħwit intern, din id-darba bejn struttura tal-istess partit u kontestant għal-kariga ta' kap. Fuq wieħed mill-video blogs tiegħu Frank Portelli qal li l-Elkom, l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Nazzjonalista, kellu tarif ħażin. Portelli qal li l-Elkom taħ dettalji ta' kunsilliera u tesserati b'informazzjoni mhux korretta, tant li mill-inqas 10% huma ħżiena. Dettalji ħżiena li f'Portelli nislu ċertu rabja. Kif tista' tikkomunika man-nies jekk inti m'għandekx id-data korretta? Nibatlek email u tiġi undeliverable. Demon mailer ma setax isiba, skużawni. Kif tista'? Mobile number ma jeżistix. Iżda lil Frank Portelli spiċċa jgidbu l-partit tiegħu stess fuq is-sit elettroniku tal-aħbarijiet. Hawn l-uffiċċju Elkom qal li jixtieq jiċċara li l-allegazzjonijiet mhumiex korretti. Tant li l-Elkom hu involut bl-ebda mod fil-proċess tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk ma provda ebda informazzjoni dwar membri tal-Kunsill Ġenerali u tal-Konvenzjoni Ġenerali lill-ebda kandidat.